Fl-aħħar sigħat fiequ 134 persuna oħra mill-coronavirus f'pajjiżna u feġġew 57 każ minn fost 3227 test. Dan ifisser li 98.2% tat-testijiet li saru ġew negattivi u 1.8% ġew pożittivi. Sissa, fiċ-ċentri tat-testjar f'pajjiżna saru 627,607 testijiet. Fl-istess waqt, mindu beda jingħata l-vaċċin kontra l-COVID-19, f'Malta nataw 33,477 tilqima. Minnhom 6,457 persuna ħadu t-tieni doża. Intant, fl-aħħar 24 siegħa mitu 4 anzjani li kienu pożittivi għal COVID-19. 3 anzjani irġiel ta' 84, 91 u 92 sena li mietu fl-isptar Mater Dei u anzjan ta' 85 sena li miet f'San Vincenz de Paul. Fil-bulettin mediku ta' kull ġimgħa l-professur Charmaine Gawci qalet li sissa tlaqmu l-maġġoranza ta' nies li kellhom jitlaqmu fl-ewwel grupp mill-Programm Nazzjonali ta' Tilqim li kienu jinkludu numru ta' ħaddiema li jaħdmu fi kliniċi u anzjani li għandhom 85 sena jew aktar. I qalet li issa mxejna għat-tieni grupp li diġà bdew jitlaqmu li jinkludu anzjani bejn 80 u 84 sena permezz tal-10 ċentri tas-saħħa u 20 berġa biex ikun hemm firxa wiesa bilan li jitlaqmu kemm jista' jkun nies. Il-professur Gawci qalet li fil-jum tal-ħamis beda t-tilqim ta' dawk fuq quddiem tal-ġlieda li mhumiex kliniċi, fosthom l-armata, il-pulizija u l-protezzjoni ċivili. U bħalissa hemm ukoll preparamenti biex nitlu fil-grupp li jmiss li jikkonsisti f'madwar 25,000 persuna. Il-professur Gawci stqarret li tul dawn l-aħħar jiem kellna tnaqqis sostanzjali fin-numru ta' każijiet li huwa rifless ukoll fir-rati ta' infezzjonijiet fid-djar tal-anzjani. Jekk inħarsu naqra lejn ix-xejra tal-każijiet pożittivi li jkun qed ikollna, din naraw din ix-xejra fejn dak il-pik li kellna li kien korrelat mal-każijiet tal-Diċembru u ta' New Year fejn kien hemm diversi każijiet bħalma spjegajna ta' clusters relatati ma' attivitajiet tal-festi. Issa, bil-mod il-mod, bdejna niżlin l-isfel u propju il-7-day moving average issa hija ta' 141. I qalet ukoll li r-rata ta' mwiet naqset, iżda xorta waħda appellat lil kull min għandu xi sintomi biex jittestja lilu nnifsu. Dwar il-varjant is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika qalet li s'issa kellna 15-il każ tal-varjant mir-Renju Unit u 7 minnhom kienu relatati ma' każ wieħed partikolari. Il-professur Gawci stqarret li għal kull persuna li ma titfaċċax biex tieħu t-tilqima qegħdin jiġu kkuntattjati persuni oħrajn fi sforz biex ma jinħlewx dożi tal-vaċċin.